Natukom l-lejla tajba. Nilqawkom fir-rotunda parrokjali tax-Xewkija Għawdex fejn se tkunu qegħdin issegwu il-Velja Diċesana ta' Għid il-50. Ejjew narfu li dan hu l-post fejn l-Ispirtu Santu se jerġa' jiġi fina u fil-Knisja Awċija u jġeddidna u jimlina bħeġġa u entużjażmu kif darba mela lill-Apostli. Bdejna dan iż-żmien tal-Għid b'velja u hekk ukoll ser intemmu dan iż-żmien b'velja oħra. Nistednukom issegwu din iċ-ċelebrazzjoni u tieħdu sehem bil-kant u bit-tweġibiet li ser jidhru fuq l-iscreens. Nilqgħu fostna lir-Raj tad-Djoċesi tagħna flimkien man-Nunzju u l-konċelebranti, inqumu bil-wieqfa u nkantaw flimkien mal-kor. Smajtu hemmhekk l-introduzzjoni tas-seminarista Matthew Bajjada għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla illi kif qalilkom il-Knisja kollha f'Għawdex hija miġbura sabiex tiċċelebra l-lejla il-Velja ta' Pentekoste. Festa illi tara iż-żmien qaddis tal-Għid, festa illi fija nitolbu id-dawl tal-Ispirtu Santu fuq il-Knisja fuq id-dinja. Il-kor jintroduċi bl-ewwel innu ta' invokazzjoni lill-Ispirtu Santu. Kif smajtu wkoll fl-introduzzjoni, il-lejla għal din iċ-ċelebrazzjoni mmexxija mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma jinsab jikkonċelebra miegħu wkoll in-Nunzju Apostoliku f'Malta, Monsinjur Alessandro De Rico, illi fil-bidu sejrin nisimgħuh jagħmel il-messaġġ tiegħu u jindirizza lill-Knisja f'Għawdex miġbura kemm hawnhekk fir-rotunda tax-Xewkija rappreżentata minn diversi membri tal-gruppi u l-movimenti kif ukoll għaqdiet u komunitajiet parrokjali. Minħabba ċirkustanzi ma kienx possibbli li dan il-post jilqa' aktar nies kif tafu oriġinarjament din il-velja kellha tinżamm fuq it-suntier tas-Santwarju ta' Pinu. Għalhekk nilqgħu magħna għal din ix-xandira lilkom kollha li qegħdin issegwuna kemm permezz tat-televiżjoni u anki permezz tal-mezzi l-oħra tal-komunikazzjoni soċjali u r-radijiet, mod partikolari nsellmu lis-semmija ta' Radju Marija li jinsabu wkoll maqudin magħna għal dan il-mument tant għażiż u qaddis fejn se nitolbu lill-Ispirtu Santu sabiex jinżel bil-qawwa kollha tiegħu fuq il-poplu ta' Alla fi gżieritna.
Alla tat-tama li jimlina b'kull ferħ u paċi fil-fidi bil-qawwa tal-Ispirtu Santu ikun magħkom ilkoll. L-Atti tal-Apostli jirrakkuntawlna kif id-dixxipli kienu fil-kamra ta' fuq bħal-lejla jitolbu u kif l-Ispirtu ta' Alla daħal f'dik id-dar bis-sinjali tar-riħ u tal-ilsna tan-nar. U dawk li kienu fid-dar imtlew bil-qawwa, bil-kuraġġ, bil-paċi, bl-imħabba tal-Ispirtu Santu. Illum ser ikollna sinjali oħra. Ser inħossu l-qawwa li toħroġ mill-kelma tal-Alla u n-nar tal-imħabba ta' Ġesu moti għalina fil-qsim tal-ħobs fl-Ewkaristija. Imma l-effetti huma l-istess ta' dakinhar. Jalla, meta niġu biex noħorġu minn hawn, inkunu mimlijin bil-kuraġġ, bil-paċi u bl-imħabba. Nofri din il-verja ta' talb mod speċjali għal dawk il-familji li għaddew jew li huma għaddejjin minn tbatijiet kbar hawn rappreżentati anki fostna il-lejla. Fissem is-saċerdoti kollha, fissem il-komunità nisranija, nilqa' bil-qalb lilkom, eżis ministri, eżis membri parlamentari, kif ukoll lis-sindki u l-awtoritajiet l-oħra ta' pajjiżna. Nitolbu biex l-Ispirtu Santu ikun ilkom ta' dawl biex jurikom it-triq u ta' qawwa biex jgħinkom intom u taqdu din is-sejħa delikata tagħkom. A nome di tutta la comunità di fede della Diocesi di Gozo, accolgo con gioia lei, Sua Eccellenza, Monsignor Alessandro Del Rico, Nunzio Apostolico. Eccellenza, la sua presenza in questa occasione così speciale rende la nostra celebrazione completa. L'unione con il Papa, rappresentata nella sua presenza, è per noi garanzia e sigillo del compimento della volontà di Dio nella nostra Chiesa di Malta e di Gozo. Grazie che lei è venuta a partecipare in questa veglia così importante. Sa nistgħu noqogħdu bil-qiegħda biex in-nunzju jagħmlilna t-tislima. Se nisimgħu issa il-kliem il-messaġġ tan-Nunzju Apostoliku illi huwa se jagħmel bit-Taljan u l-benefiċċju tagħkom li qegħdin isseguna se nkunu waslu il-messaġġ tiegħu fil-lingwa tagħna bil-Malti. Għalhekk nisimgħu dak illi ġie biex jgħidilna llejla in-Nunzju Apostoliku Monsignor Alessandro Del Rico, ir-rappreżentant tal-Papa f'pajjiżna, li huwa wkoll allura dak illi jirrappreżenta lil Pietru fostna f'din il-komunità Maltija u Awċija. Eżis ħuti, nixtieq illi qabel xejn nagħti tislima fraterna lill-Isqof Anton Tewma. Brat ħajr għall-istedina li jagħmilli biex nieħu sehem f'din il-velja solenni ta' Pentekoste. Flimkien miegħu nixtieq insellem lill-awtoritajiet preżenti, l-arċipriet ta' din il-Knisja sabiħa, Monsignor Daniel Scerri, l-organizzaturi tal-velja, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, irġiel u nisa, u kull wieħed u waħda minnkom. Dejjem niġi minn qalbi għawdex u kontent nara bajnejja stess il-ħajja u d-dinamizmu ta' din il-Knisja sabiħa. Imma llum
għal raġunijiet differenti u biktar entużjażmu ġejt hawnhekk. L-ewwel u qabel kollox għax naf li tradizzjonalment il-vġieli ta' Pentekoste huma moment importanti fil-mixja tagħkom bħala Knisja. Infakkarkom eċċellenzi li s-sena l-oħra suppost kellna niġu flimkien mal-Papa Franġisku, ħaġa li ma setgħetx isseħħ. Questa veglia, il giorno della veglia di Pentecoste sarà veramente ogni anno U nawgura li kull sena din il-velja ta' Pentekoste tkun mument ta' sew sinifikattiv fil-ħajja tal-Knisja. Barra minn hekk il-velja ta' Pentekoste ta' din is-sena hija aktar sinifikattiva għaliex kważi taħbad mailu is-sena mill-pubblikazzjoni tan-nomina tal-isqof il-ġdid maħbub tagħkom. Matul din is-sena diversi drabi tlabna lill ispirtu Santu jakkumpanjah f'dan il-ministeru delikat u servizz li mhux dejjem faċli. Dan ser nagħmluh b'intensità akbar il-lejla meta fost ħwejjeġ oħrajn huwa ser jippreżenta il-programm pastorali għad-djoċesi. Ma consentitemi di dire anche Ippermettu li wkoll ngħidilkom imma illi din hija wkoll solennità partikolarment importanti għalija għax huwa proprju lill-Ispirtu Santu li jiena ddedikajt il-Ministeru tiegħi ta' rappreżentant tal-Papa meta għażiltu bħala il-patrun tiegħi mis-sema. 33 sen ilu, meta San Giovanni Paolo II sejjaħli għall-Episkopat, m'għadhomx wisq biex ħejjejt l-istemma episkopali u l-motto li hu marbut magħha. Bħala motto minnu fih għażilt Veni Sancte Spiritus, jiġifieri ejja Spiritu Santu. U fl-istess ħin tlabt l-artista illi kien qed jipprepara l-istemma biex il-parti prinċipali tkun iddedikata l-Ispiritu Santu. Ir-raġuni kienet waħda sempliċi. Kien l-1998, is-sena illi San Giovanni Paolo II kien iddedika lit-tielet persuna tat-Trinità Qaddisa fil-mixja ta' tħejja lejn it-tielet millenju. Għalhekk, iżisħut il-lejla, waqt li qed ninaqat magħkom fit-talb bħala rappreżentant tal-Papa Franġisku, nixtieq minn qalbi nżid xi osservazzjonijiet osra dwar il-ħajja fl-ispirtu li għandha dejjem tanima il-komunità Nisranija. Kif nafu u kif sejrin nisimgħu fil-qari li se jiġi mħabbar lilna llejla, l-Ispirtu Santu ikompli u jwettaq fis-seħħ il-missjoni ta' Ġesu fil-Knisja u fid-dinja. Kif smajna diversi drabi u il-motur dak li jnebbaħ huwa r-ruħ interjuri tal-Knisja. U dan smajnieh diversi drabi f'dan iż-żmien tal-għid fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli. L-Ispirtu Santu ingħata bħala don il-kull wieħed u waħda minna dakinhar ġejna ppreżentati lill-Knisja għall-Magħmudija. U l-preżenza tiegħu ġewwa fina titqawwa dejjem aktar ma' kull sagrament li niċċelebraw. F'dan id-dawl jidher li hija tassew sabiħa l-espressjoni li tallimna fil-katekiżmu meta konna ċkejkna. Il-Magħmudija ma tagħmilniex biss membri tal-Knisja u li talla u waħwa ta' Ġesu Kristu, imma wkoll tempji tal-Ispirtu Santu. Issa aħna nafu tajjeb illi l-Ispirtu Santu huwa l-qawwa li żommna għaddejjin, daw li dawalna, dak li nebbaħ ħwejjeġ ġodda fil-mixja tagħna. U minn hawn timbet rakkomandazzjoni li nixtieq intennilkom flimkien mal-Papa Franġisku. Ejjew inħallu lill-Ispirtu jaħdem fina. Ma neqfulux b'reżistenzi umani kontinwi. Ma neqfux li tnebbieħ tiegħu.
Il resto verrà di conseguenza. Il-bqija jiġi b'konsegwenza ta' dan. Ikollna ħafna ħwejjeġ ġodda u kreattività. Huwa proprju dan illi llum il-ġurnata għandna bżonn sabiex ikollna tiġdid pastorali ġenwin. Tale rinnovamento della pastorale Dan it-tiġdid pastorali huwa possibbli biss fl-Ispirtu Santu. Giovanni Paolo Li San Giovanni Paolo II kien sejjaħlu l-ewlieni fil-ħidma kollha tal-missjoni tal-Knisja. è lo spirito Huwa l-Ispirtu li għamilna disċipli missjonarji u evanġelizzaturi bl-Ispirtu. e allora Allura, aperti alla miftuħin għal-ħidma tiegħu programma permezz tal-programm pastorali li se jippreżentalna l-Aziz Isqof tagħkom, la diocesi di Gozo id-djoċesi ta' Għawdex tkun tista' tgħix staġun ta' evanġelizzazzjoni iżjed entużjasta, dolorosa, ferrieħa, ġeneruża, qalbina, mimlija b'imħabba minn ġewwa u b'enerġija illi tittieħed. contagiosa, come auspica Papa Francesco Kif jawgura nell'Evangelii Gaudium. Papa Franġisku fl-Evanġeli Gawdium. Che essa potrà vivere Hekk inkunu nistgħu ngħixu r-raġuni għalfejn aħna Knisja. perché ricorderete che Għax ftakru illi l-evanġelizzazzjoni hija fil-fatt il-grazzja u vokazzjoni preċiżi tal-Knisja. consentitemi Ippermettuli una seconda it-tieni osservazzjoni. ricevete lo Spirito Fil-Vanġelu skont San Ġwan Ġesu jgħid ħudu l-Ispirtu Santu. discepoli Dan il-kliem ta' Ġesu illi qal id-disċipli tiegħu dakinhar tal-għid sono diretti huwa indirizzat lill-membri kollha tal-Knisja. e dunque lo Spirito Santo è il dono U allura l-Ispirtu Santu huwa ir-rigal tal-mulej irxoxt lill-Knisja tiegħu. tutti i fratelli Mhux għalija biss, imma l-aħwa kollha illi miegħi irċivew ukoll ir-rigal kbir tal-fidi. e questo dovremmo U ricordarlo dan sempre. irridu niftakruh dejjem. Certamente ci saranno Bla dubju, buone dawn conseguenze għandu konsegwenzi tajbin anki fuq ir-relazzjonijiet tagħna mal-oħrajn. se guardo Jagħmilha aktar faċli lo Spirito illi Santo nwettqu io sono din il-kultura ta' komunjoni, sarà più facile dialogu realizzare u rispett reċiproku illi kif nafu huma di dialogo aspett fundamentali reciproco fil-programm tal-Papa Franġisku għall-Knisja tal-lum. programma di Papa Francesco per la Chiesa di oggi. Questa comunione con gli altri, Illum questa disponibilità jeħtieġ illi din il-komunjoni mal-oħrajn, din dobbiamo l-għaqda ma' xulxin, invocare nitolbu għal l-Ispirtu Santu sabiex nitolbu u nġeddu din l-għaqda mal-oħrajn di oggi. f'din il-velja ta' Pentekoste. E consentitemi anche di ricordare che nella comunione che siamo chiamati a realizzare insieme Nixtieq infakkar illi f'din l-għaqda illi aħna msejħin inwettqu flimkien con il Vescovo hemm post partikolari tal-għaqda mal-Isqof li huwa l-mażul ta' Alla biex ikun raj u mexxej tal-Knisja lokali. certo si può capire che a Wieħed jista' jifhem illi xi drabi l-element uman ma jgħinx f'din l-għaqda. ma sarà soprattutto Aktar u aktar għandna nitolbu l-Ispirtu Santu dawl ġdid nuova u qawwa ġdida e nuova forza biex jenna nimxu per farci fil-milja kollha il-misteru tal-għaqda, il-komunjoni li aħna msejħin għalih. che siamo chiamati a realizzare. U dan aħna msejħin biex nagħmluh mal-Isqof. Ancora una piccola raccomandazione. Rakkomandazzjoni oħra ċkejkna. Giacché lo Spirito La darba l-Ispirtu Santu huwa l-mutur u r-ruħ interjuri tal-Knisja, nistgħu nifhmu għaliex il-momenti l-aktar importanti tal-Knisja huma msieħba bit-talb lill-Ispirtu Santu. spesso Ta' spiss, fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti, bħalma ngħidu aħna fil-quddiesa, la invocazione is-sejħa lill-Ispirtu Santu li tisejjaħ l-Epiklesi sapete, hija fil-qalba taċ-ċelebrazzjoni. altre volte Xi drabi oħra, tanti momenti bħalma huma tant momenti fejn il-ġemma nisranija
tinġabar titlob flimkien, is-sejħa lill-Ispirtu Santu issir fil-bidu tal-jum jew fil-bidu ta' xi attività partikolari. Hemm tant talbiet sbieħ lill-Ispirtu Santu. Fost dawk l-aktar magħrufa hemm il-Veni Sancte Spiritus, ejja Spiritus Santu, u il-Veni Creator Spiritus, ejja Spiritu Ħallieq. Quello che mi pare importante è di non F'kelma waħda dak li jidhir li huwa l-aktar importanti huwa li ma nittraskurawx it-talb l-Ispiritu Santu anke fit-talb personali tagħna. una piccola confidenza. Nixtieq naqsam magħkom xi ħaġa personali. Personalmente sono Sa minn żożiti għandi din id-drawwa. Personalment nirrepeti ta' spiss b'mod sħiħ il-Veni Sancte Spiritus. Xi kultant anki diversi drabi matul il-jum. U propju appuntu din ir-raġuni tal-istemma dedikata l-Ispiritu Santu. Imbagħad meta ma jkollix ħin nillimita ruħi għal bidu ta' din it-talba. Veni Sancte Spiritus. Bħala ġakulatorja. Nixtieq nirrikmandalkom biex tagħmlu dan intom ukoll. Kuljum, diversi drabi matul il-jum. Hija talba qasira u faċli biex tiftakruha. Itolbuha bħala ġakulatorja. Nista' nagħtikom garanzija li taħdem u taħdem ħafna. Naċċertakom. U dan ngħidulkom mill-esperjenza personali illi tiffunzjona taħdem speċjalment fil-momenti l-aktar diffiċli. Bisogna prendere una decisione secondo le vie di Dio per le quali Fil-Knisja hemm bżonn nieħdu deċiżjoni skont it-toroq li jindikawna Alla u li għalihom aħna msejħin. vorrei che rivolgessimo intensamente allo Spirito Santo. Nixtieq li din it-talba nagħmluha bil-ħerqa il-lejla lill-Ispiritu Santu flimkien ejjew inġeddu il-fidi tagħna fih u li hu ħallieq dawl, sosten u qawwa. Flimkien magħkom nitlob l-Ispiritu Santu biex jiġi jġeddet u jagħti qawwa ġdida lill-Knisja biex b'mod qalbini toħroġ tevanġelizza il-ġnus kollha, anki l-Knisja f'Għawdex. Kif jgħidilna l-Papa Franġisku. Biex nevanġelizzaw lill-popli kollha, il-persuni kollha illi magħhom nidħlu f'kuntatt. Ejjew insejħu flimkien l-Ispiritu Santu bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu, għax m'hemmx Pentekoste mingħajr il-Verġni Marija. Speċjalment f'dan iż-żmien, dan ix-xahar Marjan. Meta qed ntejjew ukoll biex niċċelebraw it-talba kbira Marjana tar-Rużarju nhar it-tlieta li ġej mis-Santwarju ta' Pinu. Faqda mad-dinja kollha fejn kulħadd se jkun qed isegwi dan ir-Rużarju. Insejħu l-Ispiritu Santu bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu, għax m'hemmx Pentekoste mingħajr il-Verġni Marija. Hekk seħħ fil-bidu, fiċ-ċenaklu, fejn id-dixxipli kienu l-koll qalb waħda jitolbu flimkien. U hekk iseħħ issa għalina il-lejla din it-talba li se nitolbu flimkien. U issa nistedinkom biex fis-skiet fil-qalb tagħkom titolbu miegħi din it-talba. Veni Sancte Spiritus. Ġeddet il-wiċċ tal-art. Għamilna strumenti ta' paċi. Amen. Li nsiru xhieda ħajja u kredibbli fil-mixja tal-evanġelizzazzjoni l-ġdida. Issieħeb magħna fil-ħruġ tagħna hekk kif immorru fit-toroq tad-dinja, b'mod partikolari fil-periferiji materjali u spiritwali li l-aktar jinsabu fil-bżonn.
Veni Sancte Spiritus, ejja Spiritus Santu, kompli għat il-ħajja l-knejjes tagħna, mexxi l-għażliet tagħna skont it-toroq ta' Alla. E guida sempre le nostre scelte secondo le vie di Dio. Amen. U dak kien l-intervent li għadkom kemm smajtu bit-Taljan u mwassal ukoll bil-Malti f'din it-traduzzjoni tan-Nunzju Apostoliku. Issa fil-bidu ta' din iċ-ċelebrazzjoni, flimkien maċ-ċelebrant bħala qatt penitenzjali, ser nagħmlu tifkira tal-magħmudija tagħna. Għal kull invokazzjoni inwieġbu Glorja lilek mulej. Imbagħad waqt li jintrax fuqna l-ilma tal-magħmudija, imbaxxu rasna u nagħmlu s-sinjal tas-salib biex niftakru li ġejna magħmda f'isem it-Trinità Qaddisa. U missier glorja lilek li mill-ħaruf is-sagrifikat fuq is-salib rid li toħroġ għajn ta' il-maħaj flimkien. O Kristu, glorja lilek li jġeddet iż-żożija tal-Knisja fl-ilma tal-magħmudija permezz tal-kelma tal-ħajja. O Spiritus Santu, glorja lilek li mill-ilma tal-magħmudija nissiltna bħala bidu tal-umanità l-ġdida. O Alla li tista' kollox, li fis-sinjali qaddisa tal-fidi tagħna iġġeddet l-ġubijiet tal-ħolqien u tal-fidwa. Fakkarna li ġejna mwilda mill-ġdid permezz tal-ilma tal-magħmudija biex inkunu ħabbara u xhieda tal-għejd li dejjem jiġġedded fil-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. F'dan il-mument li huwa mument batteżimali f'din il-velja ta' Pentekoste nfakru illi il-mixja tagħna telqet biex ngħidu hekk minn ras ir-Randan 40 jum qabel il-festa tal-Għid il-Kbir u bil-mod il-mod tħallna ma' Kristu fil-mewt illi minna toħroġ il-ħajja. U l-magħmudija hija proprju dan is-sagrament illi għal kull min jidħol f'dak il-fonti tal-magħmudija imut għal ħajja l-qadima sabiex jirxoxta ma' Kristu fil-ħajja ġdida. U aħna ġejna mraxxa b'dan l-ilma tal-magħmudija fil-velja tal-Għid il-Kbir. Għexna dawn il-50 jum fl-istennija tal-miġja tal-Ispiritu Santu illi qawwi fina dak jikkonferma fina kif diġà għamel anki għal ħafna minna fis-sagrament tal-Griżma tal-Isqof il-grazzja u l-qawwa illi diġà tagħna fil-magħmudija, jiġifieri il-preżenza ħajja ta' Alla fina. Walek issa l-Isqof qiegħed irox bl-ilma mbierek li huwa sinjal tal-magħmudija tagħna l-miġġama hawnhekk preżenti proprio biex ifakkarna u dan jagħmlu lilna wkoll fid-djarna illi aħna ġejna magħmda bl-ilma illi fih il-qawwa tal-Ispiritu Santu illi timla lilna u tagħmilna tempji tiegħu. Jeżis wara li għamilna t-tifkira tal-magħmudija tagħna fl-istennija tal-Ispiritu mwiet mill-mulej ejjew nisimgħu b'qalb miftuħa il-kelma tal-ħajja, il-kelma tal-Alla. Waqt li nikkontemplaw dak li Alla għamel mal-poplu tiegħu, nitolbu li l-Ispiritu Santu mibgħut mill-missier fuq l-ewwel insara iwassal fit-tmiem
l-opra tiegħu anki fina. Semmorru issa bis-smieħ tagħna għall-kelma tal-Alla lejn dik il-ġejja tal-Ktieb tal-Ġenesi kapitlu 11. Il-bniedem li jrid isir bħal Alla u bis-supervja tiegħu huwa ġib fuq il-konfużjoni, Babel. Il-mulej ħawwat il-sin l-art kollha. Qari mill-Ktieb tal-Ġenesi. L-art kollha kienet il-sin wieħed u kliem wieħed. Meta l-bnedmin telqu mill-vant, sabu witta f'ħart sinar u baqgħu hemm. U qalu wieħed il-ieħor, ejjew nagħmlu l-madum u naħmuh sewwa. U l-madum kienu jużah flok il-ġebel u l-qatran flok it-tajn. U reġgħu qalu, ejjew nibnu belt talina u torri bil-quċċata tiegħu tilħaq is-smawiet u nagħmlu isem għalina ħalli ma nixterdux mal-wiċċ kollu tal-art. U l-mulej niżel jara l-belt u t-torri li kienu qegħdin jibnu l-bnedmin. U l-mulej qal, arahom, poplu wieħed u l-sin wieħed għalihom il-koll. U dan għadu l-bidu ta' xogħolhom. Issa kull ma jiġihom f'rashom xejn ma jaqtalhom qalbhom. Ejja ħaninżlu u nħabblulhom il-sienhom ħalli ma jifhmux il-sien xulxin. U l-mulej xerridhom minn hemm għal fuq wiċċ l-art kollha u waqfu mill-bini tal-belt. Għalhekk bdew isejħula Babel, għax hemm ħawwat il-mulej il-sin l-art u minn hemm xerridhom il-mulej mal-wiċċ kollu tal-art. Il-kelma tal-mulej. il-ġens li l-mulej u Alla tiegħu, il-poplu li jużel bwiet tiegħu. Mill-għoli ta' smewiet ħares il-mulej u jara il-bnedmin kollha. Mill-post fejn jammar jistħarreġ fuq dawk kollha li jgħixu fuq l-art u jsawwar il-qalb ta' kull wieħed u jara femilhom kollu. Li tolbu. Jinżel fuqna u missier l-Ispiritu Qaddis tiegħek biex il-bnedmin kollha ifittxu dejjem l-għaqda ta' bejniethom. Iwarbu għal kollox kull firda ta' razza u kultura. L-art kollha ssir familja waħda u kull irsien jistqar li Ġesu u l-mulej u li jgħix jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bxebħ mal-velja tal-għid, il-velja ta' Pentekoste għandha aktar minn mill-qari normali tal-quddies għandha 4 qari barra l-epistola. Nisimgħu issa mill-ktieb tal-Eżodu il-ġrajja tal-Ispirtu ta' Alla li jakkumpanja l-poplu. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien ma seta laħdejn Alla u l-mulej se jaħlu mill-muntanja u qallu dan jgħid lil dar Ġakob
u għarraf il-luljiet Iżrael. Rajtu intom x'għamilt l-Eġizzjani u kif lilkom ġarrejtkom fuq il-ġwienaħ tal-ajkli u ressaqtkom lejja. Issa jekk tisimgħu leħni u jżommu l-patt tiegħi, intom tkunu l-wirt tiegħi minn fost il-popli kollha, għax l-art kollha tiegħi. Intom tkunu għalina saltna ta' qassisin u ġens qaddis. Dan hu l-kliem li tgħid lill-uljiet Iżrael. Imbagħad Mosè mar isejjaħ lix-xjuħ tal-poplu u qegħdilhom qudiemhom dan il-kliem kollu li jordnalu l-mulej. U l-poplu kollu wieġeb leħen wieħed u qalu: kull ma qal il-mulej aħna nagħmluh. Fit-tielet jum mas-sebħ kien hemm rat u beraq u sħab oħxon għad tal-muntanja. Instama' wkoll iż-żarżir qawwi ta' tromba u trijejt il-poplu kollu fil-kamp. Mosè ħareġ il-poplu mill-kamp biex jiltaqgħu ma' Alla u wafqu f'riġlejn il-muntanja. Il-muntanja ta' Sinaj bdiet iddaħħan kollha kemm hi għax niżel fuq għall-mulej fin-nar. Id-duħan beda tila l-fuq bħad-duħan ta' forn u l-muntanja kienet titeżżes kollha. Kull ma jmur id-daqq ta' tromba kien dejjem jitqawwa. Imbagħad kellem Mosè u Alla wieġbu broda. U niżel il-mulej fuq il-quċċata tal-muntanja tas-Sinaj u l-mulej sejjaħ il-Mosè biex jitla' fuq il-quċċata tal-muntanja. Il-kelma tal-mulej. Iħadnek bit-tieba u l-ħniena flimkien. It-tieba tal-mulej ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu. Il-mulej jagħmel is-sewwa u l-ħaq mal-maħqurin kollha u għarraf lil Mosè il-ħsieb tiegħu l-emejjel tiegħu lill-ulied Iżrael flimkien. Imma tal-mulej minn dejjem għal dejjem ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu u s-sewwa tiegħu ma' ulied uliedhom ma' dawk li jħarsu l-patt tiegħu u jiftakru fil-preċetti tiegħu u jħarsuhom flimkien. It-tieba tal-mulej ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu. Il-mulej huwa tajjeb ma' dawk li jibżgħu minnu u jikkonsagra lih poplu qaddis kif smajna fit-tieni qari. U Alla tal-patt il-qadim u l-ġdejd li għarraft lilek innifsek permezz tan-nar fuq il-muntanja mqazza tas-Sinaj u fl-inżul tal-Ispirtu tiegħek narejt il-ħamsejn. Eqret f'ħuġġieġa il-ħażen tagħna u aħraq il-mibeda u l-armi tal-mewt
kebbes fina l-fjamma ta' mħabtek biex Iżrael il-ġdejt miġbur minn fost il-popli kollha jilqa' bil-ferħ il-liġi eterna ta' mħabtek bi Kristu Sidna. Gloria lill'Alla filoli ta' smewit. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, intridna niċċelebraw il-misteru kollu tal-Eid bħala festa waħda kbira matul iż-żmien qaddis ta' 50 jum. Għamel li l-ġnus imxerda, kull wieħed bil-sin għalih, bil-grazzja tiegħek jingħaqdu bejniethom fl-istqarrija waħda ta' ismek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Wara li smajna dawk iż-żewġ qari mit-Testament il-Qadim, issa San Pawl fl-Epistola jgħid lir-Rumani l-ħolqien kollu qed jistenna bħal fluġieħ tal-ħlas il-miġja tal-Ispiritu Santu. Ħuti, aħna nafu li l-ħolqien kollu għadu sissa jitniet bluġieħ tal-ħlas. U mhux hu biss,
imma wkoll aħna li għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu. Aħna wkoll nitnedu fina nfusna waqt li nistennew l-adozzjoni ta' wlied, il-fidwa ta' ġisimna. Aħna salvi bit-tama. Meta wieħed jara l-ħwejjeġ li jkun it-tama, ma tkunx aktar tama. Għax kif jista' wieħed jittama l-ħwejjeġ li ġa ikun ra, imma dawk li qegħdin nittamaw jekk maħniex narawh qegħdin nistennewh bis-sabar. Hekk ukoll l-Ispirtu min-naħa tiegħu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għax aħna anqas biss nafu nitolbu kif imiss, imma l-Ispirtu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu, bit-tnejjid li ma jistax jitfisser bil-kliem. U Alla li l-ħarsa tiegħu tinfet il-qlub jaf x'inhix ix-xewqa tal-Ispirtu. Bit-talb tiegħu jidħol għal qaddisin skont ma jrid Alla. Il-kelma tal-mulej. Il-qari fil-liturġija tal-kelma li smajna sa issa, ġifieri żewġ qari mit-Testament il-Qadim u l-qari mill-Epistola fit-Testament il-Ġdid, huwa kollu twassal lilna kollu x-xandar kollu minn membri mill-laqdiet u l-movimenti illi din il-festa ta' Pentekoste hija propju l-festa tagħhom, l-Ispirtu Santu illi jonfoħ fejn iritu u fil-Knisja jqajjem dejjem realtajiet ġodda, karizmi u doni. Fil-Vanġelu ta' San Ġwan, Pentekoste huwa l-irxoxt. Ejja Spiritu Santu imla l-qlub tal-fidili tiegħek u kebbes fihom in-nar ta' mħabbtek. Fil-Vanġelu skont San Ġwan, Pentekoste ma jseħħx 50 jum wara lejt, imma jseħħ qabel, jseħħ fuq is-salib, Kristu li jonfoħ l-aħħar nifs tiegħu u jgħid lill-Missier fidejk innerħi ruħi, imma mbagħad fil-qawmin tiegħu mill-imwiet l-ewwel dera l-apostli jonfoħ fuqhom l-Ispirtu is-Santu. Fis-silta li sejrin nisimgħu Ġesu iwiet minn qabel il-glorifikazzjoni tiegħu dan l-Ispirtu li huwa ilma ħaj. Il-mulej ma'kom. Għaddi mill-Evanġelju mħaddes skont San Ġwan. Il-Vanġelu sejjer jixxandar lilna minn Dun Richard Nazzareno Farrugia, ir-rettur tas-Seminarju Maġġuri tal-Qalb ta' Ġesu. Fl-aħħar jum tal-festa, il-jum l-aktar solenni, Ġesu qam jgħid leħenoli, min jieħdu l-aċċ jiġi għandi u jixrob. Kif tgħid l-Iskrittura, min jemmen fija minnu joħorġu xmajjar ta' ilma ħaj. Dan qalu għall-Ispirtu li kellhom jirċievu dawk li jemmnu fih, għax l-Ispirtu kien għad ma ngħatalhomx, billi Ġesu kien għadu ma ġiex glorifikat. Il-kelma tal-mulej. Wara li smajna x-xandir tal-Vanġelu mimli jimdan l-aċ għall-ilma ħaj tal-Ispirtu Santu li jatina Ġesu il-nifsu, ejja issa bħal studenti fl-iskola tal-imgħallem divin nisimgħu il-kelma tal-isqof ir-raj tagħna kważi sena wara li ingħatalna bħala rigal tal-Ispirtu Santu lid-djoċesi tagħna, il-programm pastorali. Ila biex jemmen. Għaw xaħat minna li kultant taqbdu apatija kbira. Għaw xaħat minna li għal-kem jattendi għal-ċelebrazzjonijiet bħal tal-lejla, għal-kem jiprofa jitlob
imma jaħbad kultant jiġi id-dubju jgħid imma dan kollu għalfejn. Imma jagħmel sens. Jien naħseb li ħafna minna ngħaddu minn dawn il-momenti. Saċerdoti, reliġjużi, lajċi, il-kol kemm aħna. Hawn xi ħadd minna li jara tqila biex iżomm ruħu f'idej lejn il-mara tiegħu ħajtu kollha. Jew lejn ir-raġel tiegħu. Hawn xi ħadd minna li jsiba bitqila biex jirnexxielu jħobb lil ħoħ jew il-loħtu illi forsi jonqsuh, forsi ħafrilhom darba darbtejn, imma donnu ma jitalmawx. U jerġa' jipprova imbagħad jaqta' qalbu. Naħseb li l-kol kemm aħna ngħaddu minn dawn il-momenti fil-ħajja. Jekk aħna qed ngħaddu minn dawn il-momenti, allura qegħdin fl-aħjar sitwazzjoni. Qegħdin fl-aħjar pożizzjoni biex nirċievu l-Ispirtu Santu. Kważi kważi l-Ispirtu Santu jieħu gost isib art maħruqa, art meqruda. Jieħu gost isib id-diżordni biex jgħaddi bħal m'għamel fil-bidu tal-ħolqien fil-ktieb tal-Ġenesi u jagħmel l-ordni. Kważi kważi l-Ispirtu Santu jrejti li l-ewwel aħna li tqansħu nagħmlu l-ħila kollha tagħna u ma jirnexxilniex biex nindunaw bl-inkapaċità tagħna, bil-limiti tagħna. Biex ikun jista' jidħolu bil-qawwa tiegħu, bil-paċi tiegħu, bil-ferħ tiegħu, bl-għena tiegħu. Dan li qed tiċċelebraw il-lejla, niċċelebraw l-Ispirtu Qaddis ta' Alla li jinżel fejn? Jinżel fuq 12 raġel imwerwrin imbeżżejn magħluqin maqfulin. U bil-qawwa tiegħu mhux btagħhom, bil-qawwa tiegħu jagħmilhom nies ġodda. Din hi t-talba tagħna llejla. Kull wieħed u kull waħda minna fuq l-art maħruqa tiegħu, fuq id-djufija tiegħu, fuq ix-xejn tiegħu. Ejja Spiritu Santu, kif qalilna b'mod sabiħ fil-bidu n-nunzju. Ejja Spiritu Santu. U meta int tieqaf titħabat, meta int tieqaf temmen fik innifsek, meta int tieqaf tippretendi u taħseb illi waħdek tkampa li int autosuffiċjenti, int qiegħed tiftaħ il-bieb, dak il-ħin tiftaħ il-bieb għall-Ispirtu Qaddis ta' Alla. Dawn huma esperjenzi illi rridu nagħmluhom, mhux biss nifhmuhom, imma rridu nagħmluhom. Għax jekk nifhmuhom biss, jibqgħu xi ħaġa tal-moħħ. Jekk tagħmilhom, isiru xi ħaġa tal-ħajja. U dan li se nippruvaw nagħmlu flimkien matul is-sena li ġejja b'mod sempliċi ħafna. Kalarit minn Ottubru li ġej bil-festa tal-Madonna tar-Rużarju nibdew dan il-proċess ta' knisja li tagħmel eżami tal-kuxjenza. Ħanibdew minna l-ewwel, mhux se noħorġu niġru nħabtu l-bibien ta' dak u tal-ieħor. Ħanibdew minna. Forsi fi żmien din il-pandemija l-kol kemm aħna tħallna xi ftit jew wisq f'letarġija, f'hibernation, il-kol kemm aħna. Forsi għax kellna raġun, forsi għax sibna skuża, imma l-kol kemm aħna. Għaddejna bla quddies, għaddejna mingħajr laqat, forsi għaddejna aħjar kultant. Imma żgur li ħadd minna ma jista' jinnega illi għandna bżonn ta' enerġija ġdida. Bħala bnedmin, bħala nsara, għandna bżonn ta' enerġija ġdida. Min fejn se nġibuha? Min fejn se nsibuha? Jekk mhux bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis. U dan il-proċess li ser tibda l-Knisja tagħna, l-Knisja Uċija, se jikkoinċidi, se jiltaqa' mal-proċess li beda l-Papa permezz tal-Kardinal Marju l-Kardinal tagħna, is-Segretarju tas-Sinodu. Il-Papa wkoll ser jistaqsi lil kull knisja partikulari, lil kull dioċesi. Kif taħsibha? Minn x'inhi għaddejja? X'inhu jiġrila? X'tixtieq? X'inhuma l-biżgħat tagħha? X'inhuma x-xewqat tagħha l-futur? Allura l-ħsieb tagħna u propju li nagħmlu dak li jixtieq il-Papa minna. Hekk nixtieq illi l-kol kemm aħna, mhux aħna biss li hawn,
imma anki dawk li qegħdin jipparteċipaw jieħdu semmana minn fuq il-mezzi tax-xandir. Imma mhux biss, anki dawk li forsi fid-djarna forsi birdu ftit iktar minna. Mingħajr ma nippuntaw subajna lil ħadd jew niġġudikaw lil ħadd. Ejju nitolbu l-Ispirtu Qaddis biex jagħtina dak li hu tiegħu. X'inhu tal-Ispirtu Qaddis? L-entużjażmu. Il-ħeġġa fil-ħajja, mhux biss tal-fidi, imma fil-ħajja in ġenerali. Ix-xewqa li nkunu aħjar bħala persuni l-ewwel qabel kollox bnedmin. Ix-xewqa li nkunu aħjar fil-missjoni tagħna, fis-sejħa tagħna, raġel miżżewweġ, mara miżżewġa, saċerdot, reliġjuż, reliġjuża. Kultant jiġrilna li naqtu qalbna inkonxjament li nistgħu nkunu aħjar u nikkuntentaw irwieħna fil-medjokrità kif aħna. U nippruvaw nraqqgħu minn hawn u minn hemm. U iwa, ir-relazzjoni tiegħi tista' tkun aħjar ma' marti, ma tistax tkun aħjar ta'. U ma' żewġi ma tistax tkun aħjar ta'. Mela nipprova nirranġa minn hawn u minn hemm mod ieħor. L-Ispirtu Santu li laqtilek le, mhux hekk, le. Ħajtek tista' tkun aħjar, anzi, Alla għandu pjan sabiħ għalik għal ħajtek. Dan li jgħidilna l-Ispirtu Qaddis ta' Alla. Mhux bil-qawwa tiegħek, mhux bis-saħħa tiegħek, imma bil-qawwa tiegħu. Bir-rigal tiegħu, bid-don tiegħu. Ejja Spiritu Santu fuq kull wieħed u fuq kull waħda minna. Ejja Spiritu Santu fuq il-familji tagħna. Ejja Spiritu Santu fuqna saċerdoti. Ejja Spiritu Santu fuqna reliġjużi. Ejja Spiritu Santu matul is-sena li ġejja fuq id-djoċesi tagħna. Smajna mek l-omelija qasira ma' inċiżiva tal-Isqof Anton Tewma, omelija li u ippjana biex tkun it-tnedija tal-programm pastorali ġdid li qed jipproponi li djoċesi, programm mifrux fuq diversi snin imma li sejjer jibda jiġi attwat fl-ewwel fażi tiegħu minn Ottubru illi ġej propju biż-żmien ta' smigħ u ta' eżami tal-kuxjenza. L-Isqof li diġà sema diversi komponenti ta' djoċesi u issa qed inniedi dan il-programm importanti. Il-kredu tal-Apostli. Insegwu minn fuq l-screens. Jiena nemmen falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art u f'Ġesu Kristu ibnu wieħed Sidna li kien konċeput mill-Ispirtu Santu, twilet minn Marja Verġni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzu Pilatu, salbuh, miet, difnuh, niżel bejn l-imwiet, ma t-tielet jum qam minn bejn l-imwiet, tela fis-smewiet, qiegħed in-naħa tal-lemin ta' Alla, il-missier li jista' kollox, minn hemm għandu jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtejn. Nemmen fl-Ispirtu Santu, il-Knisja Mqazza Kattolika, ix-xirka tal-Qaddisejn, il-maħfra tad-dnubiet, il-qawma tal-imwiet, il-ħajja ta' dejjem. Amen. Wara li fakkarna l-ma'mudija tagħna u stqarrejna l-fidi fit-Trinità Qaddisa, issa wasal il-mument li nagħmlu tifkira tas-sagrament tal-Griżma tal-Isqof. Il-mulej qed isejħilna biex inġeddu l-għotja tagħna nfusna, sabiex hu jkun jista' permezz tagħna ikabbar is-saltna tiegħu, saltna ta' paċi, ġustizzja, imħabba u ferħ fost il-bniedem. Għalhekk għal kull invokazzjoni nwieġbu iva rridu. Konxi mis-sejħa li l-mulej qiegħed jagħmlilna biex inkunu tassew u lieħdu, ejjew nesprimu l-iva tagħna lill-mulej, ejjew nilqgħu b'ġenerożità l-istedina biex inġeddu l-impenji diġà meħuda f'jum il-ma'mudija tagħna u minnhom ikkonfermati f'jum il-Griżma. Tixtiequ timpenjaw ruħkom fil-bini tal-Knisja, il-ġisem mistiku ta' Kristu li jinsab f'Għawdex, billi tikbru fl-għaqda u fl-imħabba u taċċettaw bil-ferħ u b'disponibilità id-doni tal-Ispirtu Santu. Tridu intom bħala membri ħajja tal-Knisja taħt it-tmexxija tal-Ispirtu Santu taqdu lil ħudkom bħal m'għamel Ġesu li ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi. Tridu intom tkunu fid-dinja xhieda fidili tas-saltna ta' Alla
billi tħabbru lil bnedmin il-kelma li salva sabiex mill-popli kollha tal-art tiġi ffurmata familja waħda umana u hekk titwilet umanità ġdida fi Kristu l-mulej iva irrid. ġeddidna Alla hemmhekk missier ġabar il-Knisja tiegħu il-wedid tal-Krisma tagħna. Għalhekk b'xhieda ta' ferħ nitolbuh ngħidulu ibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek fil-Knisja. Ibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek fuq l-isqof tagħna u mlih bid-doni tiegħek sabiex jara f'imexxi d-Djoċesi Awċija skont ix-xewqa u r-rieda tiegħek. Nitolbu. Ibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek fil-Knisja. Inti ssejjaħ l-insara kollha li ħadu magħmudija waħda u tridhom jingħaqdu ġemgħa waħda fl-Ispirtu. Għamel li dawk kollha li rċevew il-fidi jkunu qalb waħda u ruħ waħda bejniethom. Nitolbu. Ibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek fil-Knisja. Int trid li d-dinja kollha timtela bl-Ispirtu tiegħek. Għamel li bniedem kollha jaħdmu id fit biex jibnu d-dinja fuq il-ġustizzja u l-paċi. Nitolbu. Ibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek fil-Knisja. Inroddulek ħajr għal grazzi u d-doni kollha li bl-Ispirtu tajt li l-Knisja tiegħek fartna. Għatina li nibqgħu dejjem fidili għas-sejħa tagħna. Nitolbu. Ibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek fil-Knisja. Inti ġeddet kollox bl-Ispirtu tiegħek. Fejjaq lill-morda eżiż tagħna. Eħles id-dinja minn din il-pandemija. Farraġ l-imniktin, għati s-saħħa lil kulħadd. Nitolbu. Ibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek fil-Knisja. Int bl-Ispirtu tiegħek għajjimt lil-libnek mill-imwiet. Għati l-ħajja ta' dejjem lil ħotna l-mejtin. Nitolbu. Ibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek fil-Knisja. U Alla, bil-misteru tal-festa solenni tal-lum, intqaddes il-Knisja kollha tiegħek f'kull ġens u poplu. Sawwa bid-doni tal-Ispirtu Santu fuq id-dinja kollha minn tarf għal ieħor. U għamel li issa wkoll li seħħ fil-qalb ta' kull min jemmen dak kollu li seħħ bil-grazzja tiegħek sa mill-bidu tax-xandir tal-bxara tajba bi Kristu Sidna. Amen. U hekk tasal kważi fit-tmiema il-liturġija tal-kelma bit-tifsira ta' din l-istess kelma imdawla mill-Ispirtu propju l-kliem li smajna il-lisqof jgħid fl-omelija tiegħu, kliem li huwa marbut ukoll mal-ħeġġa li għandna bżonn nitolbu lill-Ispirtu Santu fuq il-Knisja sabiex tkun imdawla fil-passi li trid tagħmel fil-ġejjin qarib hija wkoll taffronta l-isfidi ġodda wara iż-żmien intens tal-pandemija. Infakrukom illi qegħdin issegwu xandira diretta mir-rotunda Arċipretari ta' San Ġowan Battista fix-Xewkija din hija l-velja djoċesana ta' Pentekoste fid-Djoċesi ta' Għawdex immexxija mill-Isqof Anton Tewma. Il-kant tal-offerti nitolbu l-mulej jilqa' dawn id-doni tagħna, anki d-doni li spiritwalment nagħmlulu ta' ħajjitna bid-tbatija u bliebes tagħha propju fostkom illi qegħdin issegwuna ċerti li hemm ħafna illi danu li jistgħu joffru l-mulej. Nofrulu minn qalbna l-Ispirtu tiegħu kapaċi jagħmel ħwejjeġ kbar.
Joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Xerret mulej il-barka tal-Ispirtu tiegħek fuq l-offerti li ġibna qudiemek u għejn li l-Knisja tiegħek biex turi f'dawl qawwi lid-dinja kollha il-verità tal-misteru tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nissuħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u ta' ġejta għalina li dejjem kull imkien inroddulek ħajr. Għax jent biex ittemm il-misteru tal-għejt illum oġbok tagħti l-Ispirtu Santu lil dawk li għamilthom woliet adottivi tiegħek u saħibthom ma' ibnek il-waħdini. U l-Ispirtu Santu fil-bidu tal-Knisja tali l-ġnus kollha biex jarfu lil Alla u waqqat f'xirka waħda l-ħafna ilsna fl-istqarrija ta' fidi waħda. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għejt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek. Għaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina ħajl ħobs radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem imqaddes ta' Ġesu imsammar għalija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku ukoll wara l-ikla, ħal-kalċi radlek il-ħajr, birek, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Demm imqaddes ta' Ġesu imċarċar għalija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina
u tal-qawmien witluh glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġġija tiegħu b'ratt il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Egli faccia di noi un sacrificio perenne a te gradito perché possiamo ottenere il regno promesso insieme con i tuoi eletti, con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, con San Giuseppe suo sposo, con i tuoi santi apostoli, gloriosi martiri e tutti i santi nostri intercessori presso di te. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma l-terġa tħabbibna miegħek, tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. L-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof Tan Anton, l-isfijiet u ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li jien tiksib talik. Ilqa bit-tieba talb ix-xewqata di l-familja li jien tiritta tinġabar madwarek. Għader mis-serħanin u li dak kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin għal dawk kollha li ħallew dil-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll qed naslu biex ikoll flimkien itaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-Ispiritu Santu ma narawx, l-Ispiritu Santu ma nisimgħux, imma l-Ispiritu Santu nħossuh. Dak kollu li jorbotna flimkien huwa l-Ispiritu Santu. Dak li jorbot raġel ma mara, qegħdin nħossu l-Ispiritu Santu li mħabba ta' Alla. Dak li jorbot om ma iben huwa l-Ispiritu Santu, iben ma om huwa l-Ispiritu Santu. Is-sens taħtija meta tweġġa' lil xi ħadd huwa l-Ispiritu Santu. Is-sens ta' rabja għax xi ħadd naqsek huwa l-Ispiritu Santu. Dak kollu li jorbotna flimkien huwa l-Ispiritu Santu. Mhux il-bot minna, qiegħed f'nofsna. Jew nitolbu lill-Missier tagħna tas-sema biex inkunu iktar konxji mill-fatt li aħna aħwa, mill-fatt li l-Ispirtu jorbotna flimkien, jaqadna flimkien, jagħmilna ħaġa waħda, familja waħda. Jew nitolbuh lill-Missier jagħmilna aħwa tas-sew. U t-talba tagħna ssir realtà kemm il-darba niddeċiedu, kemm il-darba nagħmlu xi ħaġa. Inkantaw flimkien. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. Iddaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
Dan hu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna, ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Irridu niftakru li aħna ġejna mamda u rċivejna l-griżma tal-isqof biex niċċelebraw l-Ewkaristija. L-Ewkaristija il-ikel tal-vjaġġ tan-nisrani. Ejjew issa b'devozzjoni inħejju ruħna biex nirċievu l-ikel tal-ħajja. Kulħadd jibqa' f'postu waqt li s-saċerdoti ser jinżlu fostna biex iwasslulna jitqarbin fil-waqt li nkantaw flimkien mal-kor. Matul dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għamilna din il-mixja sabiħa, il-mixja mis-smigħ tal-kelma ta' Alla għal ċelebrazzjoni ta' din il-kelma mismuwa infisra. Qed niċċelebraw ukoll l-Ewkaristija u dan nagħmluh bħala mamdin illi l-Ispirtu Santu tagħna fetħilna l-bieb għal ħajja eterna, għal ħajja ta' dejjem. Ġeddidna wkoll il-wedijiet tagħna, l-impenn tagħna bħala ikkonfermati. L-Ispirtu Santu li niżel fina fil-Magħmudija ikkonfermana bil-qawwa tiegħu fis-sagrament tal-Griżma tal-Isqof. U dan l-Ispirtu jagħtina illi nemmnu illi f'dak il-ħobs hemm il-ġisem ta' Ġesu, f'dak l-inbit hemm id-demm tiegħu. Għalikom is-semmija u t-telespettaturi illi tinsabu maqodin magħna f'dan il-moment, ejjew nitolbu minn qalbna biex għalkemm ma nistgħux nirċievu lil Ġesu sagramentalment, imma nimtlew b'xewqa dejjem ikbar, xewqa li jagħtina l-Ispirtu Santu illi nitqarbnu spiritwalment. Qatt sabiħ ta' saċerdoti qed jikkonċelebraw il-lejla f'din il-velja djoċesana ta' Pentekoste. Saċerdoti li nhar il-ħamis li għadda inġabru fil-katedral ta' djoċesi għal qudiesa ta' Tberik ta' Żjud
Quddisa li hija mimlija wkoll kollha kemm hi bl-Ispirtu Santu. U llejla qegħdinaw sabiex mal-isqof tagħna jiċċelebraw dan il-mument għażiż. Il-Kor Djoċesan taż-żgħażagħ taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli, akkumpanjat fuq l-arpa mill-lawċi mużiċista bravu Jacob Portelli, qiegħed jenna nitolbu f'dan il-mument binnu ieħor, il-ferħ tas-sew. Il-ferħ tal-Ispirtu Santu jimla id-dinja kollha. Nitolbu dan il-ferħ illi l-Knisja ma jitlaqa qatt weħda u jimlija b'ħeġġa pastorali. Ta' Krux f'Marija, Omm il-Knisja, li kienet miġbura flimkien mal-Apostli jistennew il-miġja tal-Ispirtu Santu. Waqt li ċ-ċelebrant jinċensa xbija tal-Verġni Mbirka, inkantaw flimkien mal-kor ir-Reġina ċeli. Kif qallilna l-animatur mument sinifikattiv tislima lil Marija. Amen mulej li jitqarbina li għamilna tiswilna ta' ġejt. Billi tħeġġiġna dejjem iżjed b'dak l-Ispirtu li jent mod tal-aġeb sawwabt fuq l-apostli tiegħek bi Kristu Sidna. L-isqof issa sejjer jimxi lejn ix-xbija tal-Verġni Mbirka illi kienet mal-apostli anzi f'nofshom nar Pentekoste u jagħmel dan l-omaġġ din it-tislima lilha waqt il-kant tar-Reġina ċeli. Wasalna fl-aħħar ta' ċelebrazzjoni tal-lejla, fejn l-isqof tagħna ser jagħtina d-dawl ta' Kristu mill-blandun. Fil-waqt li nżommu x-xema mixewla f'idejna,
akkumpanjati mill-kant lill-Ispirtu Santu, nisimgħu b'attenzjoni sħiħa silta qasira mill-enċiklika ta' Papa Franġisku, id-dawl tal-fidi, biex niftakru li bil-qawwa tal-Ispirtu Santu aħna sirna dawl, xhieda għad-dinja ta' madwarna, u hekk naraw li id-dawl ta' Kristu qed jiddi fuq wiċċ il-Knisja tiegħu. Nistgħu insegwu l-qari tas-silta mill-enċiklika minn fuq l-screens. Waqt li qed jinxtelu x-xemat lil rappreżentanti minn movimenti u għaqdiet fil-Djoċesi ta' Għawdex, se tinqara silta mill-enċiklika, l-ewwel enċiklika tal-Papa Franġisku d-dawl tal-fidi, illi tispjega propju dan il-ġest li qed iseħħ bħalissa, illi qegħdin jiġu mixowla ix-xemat li jfakruna fid-dawl ta' Kristu, illi kien jidher fil-blandun matul dawn il-50 jum tal-għid, imma għad-dawl li aħna issa rridu nġorru fid-djar tagħna, fil-komunitajiet tagħna, speċjalment fejn hemm il-weġat, fejn hemm il-firdiet, fejn hemm id-diskordju. Hemmhekk propju aħna mħeġġin inwaslu dan id-dawl ta' Kristu illi hu jagħtina bl-Ispirtu Qaddis tiegħu. Dawl li jimla d-dalma li tinsab fiha d-dinja f'dawn iż-żminijiet, mhux biss minħabba l-pandemija, imma minħabba diversi konflitti niftakru f'ħutna il-Palestinjani u l-Iżraeljani fl-art ta' Iżrael u fil-territorji okkupati fejn għaddiet għand dbatija bħalma f'pajjiżi oħra bħal Myanmar, l-Afrika. Nitolbu li d-dawl tal-mulej, id-dawl tal-Ispirtu tiegħu jixjer il-Knisja f'Għawdex u f'Malta, speċjalment f'dan iż-żmien ta' tiġdid li għaddejja minnu anke permezz ta' dan il-pjan pastorali illi qed injiedi llum l-Isqof Anton Tewma. Nitolbu wkoll għas-suċċess tas-Sinodu. Dawl tal-fidi. Id-dawl ta' Kristu jiddi bħal f'merang fuq wiċċ l-insarang u hekk jinxteret, hekk jasal għandna biex aħna wkoll inkunu nistgħu nieħdu sehem f'din il-viżjoni u nwasslu lill-oħrajn id-dawl tiegħu bħalma fil-liturġija tal-għid id-dawl tal-blandun jixel ħafna aktar xemat. Il-fidi tixxandar biex ngħidu hekk bħal kuntatt minn persuna l-oħra, bħalma fjamma titqabbad minn fjamma l-oħra. L-insara fil-faqar tagħhom jiżirgħu żerrija hekk għammiela li jissir siġra kbira li għandha l-ħila timla id-dinja bil-frott. Il-kelma tal-Knisja. Roddu ħajr lill-Alla. Id-dawl waħdini ta' Kristu jixel id-dawl tal-ġisem mistiku tiegħu il-ħafna membri li huma aħna, kif rajna jseħħ simbolikament f'din il-mixela tad-dawl mill-blandun li huwa Ġesu Kristu, dawk kollha li hawn preżenti fir-rotunda li intfittxi ftit mid-dwal tagħha sabiex jispikka aktar dan id-dawl fidejn il-miġema preżenti. Wejjew ninvokaw l-Ispirtu Santu b'dan l-innu sabiħ, Spirtu Qaddis tal-mulej. Alla missir id-dawl li llum oġbu jdawwa lid-dixxiepli bl-Ispirtu Santu li sawwab fuqhom. Jagħtikom lena tal-barka tiegħu u jkatrilkom dejjem id-doni tal-Ispirtu Santu. Amen. In-nar tal-għaġeb li der fuq id-dixxiepli bil-qawwa tiegħu jnaddafkom minn kull ħażen u jimlikom bid-dija tad-dawl tiegħu. Amen. Dak li ġabar flimkien il-ħafna ilsna fl-istqarrija ta' fidi waħda, iwettaqkom sal-aħħar fl-istess fidi biex bija tiksbu kull ma qegħdin tittamaw. Amen.
u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Alleluja, alleluja. U rroddu ħajr lill-Alla. Alleluja. dik it-tislima sabiħa mill-pinna ta' Duncan Psajla, l-poeta nazzjonali, u l-mużika ta' Giuseppe Caruana l-innu lill-Madonna fil-ħlewwa ta' Mejju, noqorbu lejn tmiem din ix-xandira diretta tal-lejla mill-rotunda arċipretari ta' San Ġwan Battista fix-Xewkija Għawdex fejn wassalnilkom il-velja solenni dioċesana ta' Pentekoste il-50, it-tnedija tal-programm pastorali ġdid tal-Isqof Anton Tewma għall-Knisja f'Għawdex u stieden lill-poplu ta' Alla sabiex iħalli l-Ispirtu Santu ikeċċi il-medjokrità u jagħti ħajja ġdida lil din il-Knisja f'dawn iż-żminijiet ta' sfida. Stedinna wkoll ninaqdu fl-intenzjoni tal-Papa u tal-Kardinal Awċi tagħna Mario Grech sabiex nibdew nitħejjew għas-sinodu illi sejjer jitlaqqa fix-xhur illi ġejjin jew aħjar se jibda l-proċess sabiex jinstemaw il-knejjes lokali u se jitratta propju tema tas-sinodalità, tema tant għażiża għall-Papa u tant għażiża għall-Knisja f'dawn iż-żminijiet, għalhekk nitolbu l-Ispirtu Santu biex idawwal din il-mixja sinodali hekk importanti li qed idawwalna biha l-Ispirtu Santu. Ngħidulu ejja Spirtu Santu u imla l-qlub tal-fidili tiegħek, kebbes fihom in-nar ta' mħabbtek u huma jinħalqu u inti iġġedded il-wiċċ tal-art. Dak li għandna bżonn li l-Ispirtu Santu iġġedded lill-Knisja, iġġedded lil din id-dinja tagħna. Qabel nagħlqu nixtiequ nfakrukom f'żewġ appuntamenti importanti fil-jiem illi ġejjin. Għada nhar Pentekoste nagħlqu il-kullana sabiħa ta' Lezzjo Divina imwassla lilkom mill-Santwarju tal-Fontana, is-Santwarju tal-Qalb ta' Ġesu, fejn l-Isqof Anton Tewma innifsu sejjer imexxi il-Lezzjo Divina ta' Pentekoste fis-7 ta' filgħaxija, xandira diretta fuq dawn il-mezzi tal-komunikazzjoni u iktar tard fuq Shake Television. Infakrukom ukoll fil-mument importanti ta' nhar it-tlieta li ġej, titilfuhx ir-Rużarju kif xtaq il-Papa Franġisku
b'talb biex tintemm il-pandemija, l-intenzjoni speċjali hija għall-edukaturi, l-għalliema u l-istudenti. Dan se jsir mis-Santwarju ta' Pinu kif konna qegħdin ngħidu fis-6 ta' filgħaxija. Ma nistgħux nattendu fiżikament għax huwa ristrett għal dawk li se jirrappreżentaw l-iskejjel, imma tistgħu issegwuh fuq TVM2 kif ukoll fuq dawn il-mezzi tal-komunikazzjoni tad-Djoċesi ta' Għawdex. Eżis illi kontu magħna għal din is-sija u nofs illi għaddew, nirringrazzjawkom illi tlabtu magħna, itolbu intom ukoll, offru il-ħajja tagħkom ta' kuljum sabiex l-Ispirtu Santu tassew idawwal lill-Knisja, tassew idawwal lill-poplu ta' Alla lil kull wieħed u waħda minnha. Grazzi l dawk kollha li jagħmlu possibbli din ix-xandira, mhumiex wieħed jew tnejn għalhekk nixtiequ nirringrazzjawhom minn qalbna u natukom allura l-appuntament għal għada filgħodu wkoll fit-8 ta' filgħodu fuq il-paġni tagħna tixxandar il-Qudiesa ta' Pentekoste mill-Isqof Anton Tewma mill-Katedral ta' Għawdex. Il-lejla tajba.